Il-Kamra tal-Kummerċ Awċija fi stqarrija waslet id-diżappunt qawwi tagħha għal fatt li s-Sindku Nazzjonalista tal-Mellieħa, Robert Kutajjar, ordna li triq li mill-bajja tal-Għadira tieħu għal qalba tal-Mellieħa tingħalaq għal pubbliku u tintuża biss mir-residenti tal-Mellieħa u oħrajn li jkollhom permess speċjali. Dawn id-deċiżjonijiet qed ikollhom effett ħażin fuq l-Awċin kollha li issa qed jispiċċaw bil-wardens jiddireġuhom lejn trejqa żgħira li tgħaddi ħdejn Popeyes Village, fejn f'konġestjoni kbira l-Awċin qed jispiċċaw idumu bejn kwarta u nofsija żejda fit-traffiku. Dan qed jaffettwa wkoll il-qasam kummerċjali Awċi, b'membri tal-Kamra tal-Kummerċ jilmentaw li tilfu flights u appuntament importanti f'Malta. Fl-istqarrija l-Kamra tal-Kummerċ Awċija issemmi wkoll kif f'ċirkostanzi ta' inċident lanqas ma tkun tista' tgħaddi ambulanza mid-żona. Il-Kamra tal-Kummerċ temmet tgħid li l-awtoritajiet għandhom jieħdu l-passi biex dan l-aġir abbużiv min-naħa tas-Sindku Nazzjonalista jieqaf immedjatament u t-triq terġa' tinfetaħ għall-pubbliku. Fit-tweġiba l-Kunsill Lokali tal-Mellieħa qal li l-partijiet kollha involuti għandhom jerfgħu biċċa mill-pis u jagħmlu ftit sagrifiċċji. Dan fil-waqt li appellaw lill-awtoritajiet biex jaraw li l-kuntrattur iżomm ma' żmien ħalli s-sitwazzjoni titranġa'.